L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pietru qabad jitkellem u qal: Intom tafu b'dak li ġara mal-Ludija kollha, ibda mill-Galilija wara li Ġwanni kien xandar il-Mamudija, tafu kif Alla kkonsagra lil Ġesu ta' Nażaret bl-Ispirtu Santu u bil-qawwa, u kif dan Ġesu għadda jagħmel il-ġid u jfejjaq lil dawk kollha li kienu maħkuma mix-xitan, għax Alla kien miegħu. U aħna xut ta' dak kollu li hu għamel fl-art tal-Ludija u f'Ġerusalemm. Tawh il-mewt billi dendluh mal-ewda tas-salib, imma Alla qajmu mill-imwiet fit-tielet jum u għamel li hu jidher mhux lil kulħadd imma lix-xhieda li Alla għażel minn qabel lilna li miegħu kilna u xrobna wara l-qawmien tiegħu mill-imwiet. Lilna ordnanna biex inxandruh lill-poplu u niġdu li dan hu dak li Alla għamlu mħallef tal-ħajjin u tal-mejtin. Il-profeti kollha jiġdu għalih u jgħidu li kull min jemmen fih jaqla l-maħfra ta' dnubiet bis-saħħa ta' ismu. Il-kelma tal-mulej. San responsorjali. Danu l-jum li għamel il-mulej, ħannifirħu nitennew fih, Alleluja. Faħru lil-mulej għaliex hu tajjeb, għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjgħidu li Iżrael għal dejjem it-tieba tiegħu. Danu l-jum li għamel il-mulej, ħannifirħu nitennew fih, Alleluja. Il-leminija tal-mulej il-fuq merfuqa. Il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. Ma mmuġġ imma nibqa' ngħix u nħabbar l-emejjel tal-mulej. Danu l-jum li għamel il-mulej ħanifirħu u nitennew fih, Alleluja. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħħ dan. ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Danu l-jum li għamel il-mulej ħannifirħu u nitennew fih, Alleluja. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil-Korintin. Ħuti ma tafux li ftit ħmira it-tella l-għaġna kollha? Tnattfu mill-ħmira l-qadima ħalli tkunu għaġna ġdida kif intom bla ħmira. Il-ħaruf tal-għid tagħna li hu Kristu hu maqtul. Namlu festa mhux bil-ħmira l-qadima anqas bil-ħmira tal-qerq u tal-ħażen, imma bil-ħobs bla ħmira tas-safa u tas-sewwa. Il-kelma tal-mulej. Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien l-ewwel jum tal-ġimgħa filgħodu kmieni kif kien għadu dlam. U Marija ta' Magdala ġiet ħdejn il-qabar u rat il-blata imneħħija mill-qabar. Għalhekk telqet tiġri għand xmum Pietru u għand id-dixxiplu ieħor li kien iħobb Ġesu u qaltilhom: Għalgħu lil-mulej mill-qabar u ma nafux fejn qegħduh. Pietru u d-dixxiplu ieħor ħarġu u ġew ħdejn il-qabar. It-tnejn ġrew flimkien imma d-dixxiplu ieħor ħaffef aktar minn Pietru u laħaq qablu ħdejn il-qabar. Dbaxxa u ra l-faxex tal-għażel imqiegħda hemm, iżda ma daħalx. Imbagħad wasal warajh xmum Pietru, daħal fil-qabar u ra l-faxex tal-għażel imqiegħda hemm u l-maktul li kien madwar rasu. Dan ma kienx mal-faxex imma mitwi u mqiegħed f'post għalih. Imbagħad id-dixxiplu ieħor
li kien wasal l-ewwel ħdejn il-qabar, daħal u wkoll. Ra u emmen. Sa dakinhar kienu għadhom ma femux l-iskrittura li tgħid li kellu jqum mill-imwiet. Il-kelma tal-Mulejn.